Il-Prim Ministru Robert Abela tenna l-viżjoni tiegħu tal-Gvern li jmexxi l-qudiem is-settur mediku wara li ġie mistoqsi dwar dan f'intervista tal-Malta Today brabta mas-sentenza tal-qorti dwar l-annullar ta' ftehimiet tal-2015 u l-2016 marbuta mal-konċessjoni ta' 3 sptarijiet. Il-Prim Ministru saħaq li issa l-Gvern flimkien mal-stakeholders fil-qasam mediku fosthom l-MUMN u l-MEM se jimplementa l-viżjoni għas-settur tas-saħħa. Se jkunu l-prinċipji ewlenin ta' din il-viżjoni illi fejn jidħol servizzi mediċi ta' natura akuta. Hemmhekk is-servizz se jkun qed immexxi mill-Gvern, jiġifieri jekk qegħdin nitkellmu dwar is-servizzi li jingħataw f'Caring Grek, jekk hux qed nitkellmu dwar is-servizzi li jingħataw fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, hemmhekk is-servizz se jkun immexxi mill-Gvern. Bidla ta' policy hawnhekk jiġifieri. Iva. Priorità se tkun qed tingħata lill-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, diġà kommettejna li se jkun hemm il-bini ta' sptar ġdid hemmhekk, nemmen li dak huwa li jixraq lill-poplu Għawċi. Il-Prim Ministru qal ukoll il-Gvern immexxi minnu qatt ma aċċetta li Stewart biddel il-kundizzjonijiet tal-konċessjoni u dejjem sar aċċemm biex Stewart tonora l-obbligu tal-ftehmiet li kellha. Dr. Abela qal li quddiem l-ispin tal-Oppożizzjoni huwa kien fatwali fid-diskors tiegħu fil-Parlament meta spjega li ma obbligu Stewart onorat u li ma onoratx. Fakkar kif huwa kiteb lill-Awditur Ġenerali u talbu jinvestiga li ma huma dawk is-servizzi li Stewart ma onoratx biex il-Gvern jieħu l-azzjonijiet u jiġbor kull ċentesmu li maħax servizz tiegħu skont il-ftehimiet. Dan għamlu fl-interess tal-poplu kif spjega il-Prim Ministru u jispjega l-futur għas-settur mediku. Intant mal-Malta Today il-Prim Ministru Robert Abela sosta li hemm 3 prinċipji ewlenin fid-diskussjonijiet li saru mal-partijiet involuti brabta mal-emenda biex jiġu protetti saħħet u ħajjet l-om f'każ ta' komplikazzjonijiet mediċi waqt it-tqala. F'intervista ta' aktar minn sija l-Prim Ministru ġie mistoqsi fiex waslu d-diskussjonijiet u rimarka li mill-proċess ta' konsultazzjoni tgħallem ħafna, sostna dwar l-importanza tal-konsultazzjoni anke jekk fl-emenda oriġinali li ressa il-Gvern kien hemm mottiv sinċir u ġenwin. U jneċċinu ma' 3 prinċipji ewlenin li ħarġu mid-diskussjonijiet differenti illi kellna mal-stakeholders madwar il-mejda. L-ewwel li jkun hemm ċertezza legali, t-tieni li jkun hemm protezzjoni lit-tobba, protezzjoni lil-lom prospettiva u protezzjoni lil fetu wkoll. Mela dawk huma l-prinċipji ewlenin illi nemmen illi b'dak li tħadditna madwar il-mejda rajna li hemm ħafna punti fejn qegħdin nikkonverġu. Jiġri kulħadd qiegħed jaqbel illi ħajjet l-om m'għandix tiġi perikolata. Il-Prim Ministru rimarka li hemm qbil wiesa fuq dawn il-prinċipji u issa jmiss li dak li ħareġ mill-proċess konsultattiv jiġi rifless fl-emenda għall-emenda li mbagħad terġa' tiġi konsultata mal-stakeholders qabel titressaq fi stadju ta' kumitat fil-Parlament. Għalli anke dwar il-prinċipju ta' kundizzjonijiet ta' saħħa li jistgħu jipperikolaw lil-lom hemm qbil ġenerali iżda fejn il-fetu jista' jitwellet dan għandu jitwellet. Il-Prim Ministru aċċenna l-fatt li llum hemm qbil ukoll li din l-emenda leġislattiva hija meħtieġa u ma nistgħux inħallu l-affarijiet kif inhuma. Għal ukoll l-emenda trid tkompli tisħaq kontra kull abbuż għax il-Gvern mhux se jdaħħal l-abort dan se jibqa' illegali.